dwar Ġuda u Ġerusalemm għad jiġri fl-aħħar jiem li l-għolja tad-dar tal-mulej togħla l fuq mill-qċaċet tal-muntanji u tintrefa' l fuq mill-għoljiet. Lejja għad jiġru l-ġnus kollha. Il-mulej jagħmel il-ħaq bejn il-ġnus u jaqta' s-sentenza bejn ħafna popli. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiepek Ġerusalemm flimkien immorru ferħana dar il-mulej. Lejja t-tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej biskont il-liġi ta' Iżrael ifaħħru isem il-mulej. Qari mill-littra ta' San Pawl l-Apostlu lir-Rumani. Ħuti, waslet is-sija li intom tqumu min-nas għax is-salvazzjoni tagħna hi eqreb minn meta bdejna nemmnu. Il-lejl għoddu għadda u qorob il-jum u id-baħrit mhux bil-ġlied u lejra imma ilbsu u l-ġibdiet tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu bħal fi żmien Noè hekk tkun il-miġja ta' bien il-bniedem. Għax kif fi żmien ta' qabel id-dilluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu sa dakinhar li Noè daħal fl-arka. U b'xejn ma ntebħu sa ma wasal id-dilluvju u ġar lil kulħadd. Kunu għafu dan li kieku si tidar kellu jkun jaf li masara tal-lejl se jiġi l-ħallil, kien jisar u ma jħallix min jinfidlu l-ħitan ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija illi fija jiġi bien il-bniedem. Kunu lesti għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fija jiġi bien il-bniedem. Min jaf x'inħa tkun is-sija. Għandi l-impressjoni u jiena bħalkom illi naħsbu li dan huwa l-appuntament fil-punt tal-mewt. Allura bir-raġun taqbadna ċertu biża'. Il-meżis tiegħi, il-Vanġelu Ġesu Kristu ma jrejtx ikkattar il-biża' li aħna għandna hemm affarijiet oħra illi taqlulna qalbna, illi joħolqulna mistoqsijiet, illi beżżewna. Alla ħares, Alla tagħna huwa Alla li jbażża. Bella x'inhu jgħid hawnhekk? Hemmhekk qed jagħmlilna proposta bibtiegħi biex aħna jekk jista' jkun niltaqgħu miegħu illum. Jien għandi x'jgħidli illi meta tisemgħuna nitkellmu dwar din il-laqgħa tal-bniedem ma' Alla, ikun hemm min fostkom jgħid dan id-diskors mhux għal widnejja. Għaliex jiena naf li jiena dajjef, li jiena għandi l-istorja imħawda tiegħi, jien ħankun dak jew dejk illi kif qed jgħid l-isqof nista' niltaqa' ma' Alla llum f'Ġeħkem hemm daka għal xi kategorija. Żbaljat dan ir-raġunament ħbib tiegħi. Żbaljat. Anzi, aktar ma jiena isfel fil-qiegħ kun naf li il-mulej Ġesu għandu xewqa li jiltaqa' magħna.
Ma mbagħad jista' jkun hemm ħadd ieħor jgħid imma jien ma ngħaddis sigħat nitlob. Jien bil-kemm insib nofsi għal qudies għal ħadd. Allura jien kif ħaniltaqa' ma' dan Alla? Daqs kemm hu l-bogħod. Il-Vanġelu tal-lum, ħbib tiegħi. Il-Vanġelu jgħidilna fi żmien Noe, bħal fi żmien Noe hekk tkun il-miġja ta' bejn il-bniedem. Għax kif fi żmien Noe qabel id-dilluvju kienu jieklu u jixorbu, jiżżewġu u jżewġu, hekk ukoll jiġri llum. Ara ma taħsbux illi l-bambinetti jgħidilna li tiekul illi tixrob hija ħaġa ħażina ta'. Kulu u jxorbu flimkien. Dak huwa sinjal sabiħ. Huwa sinjal ta' komunjoni. Ħasra li llum il-familja m'għadix tiekul u tixrob flimkien. Ħasra li l-ħbieb illum veri ma jiltaqgħux ma' mejda u jieħdu bokkun flimkien. Mela x'inhet jgħidilna hawnhekk Ġesu? Qed jgħidilna fi żmien Noe tant kienu jieklu u jixorbu però illi aljenaw rwieħhom kienu distratti illi ħabtilhom il-bieb, Alla kien preżenti fl-istorja tagħhom u ma ntebħux. Dan li qed jgħidilna l-Vanġelu. Jien inħoss il-Vanġelu qiegħed jgħinna biex inneħħu ċertu kunċetti li aħna għandna li l-laqgħa tagħna ma' Alla hija xi ħaġa straordinarja ta' barra minn hawn. Hija xi ħaġa għal ftejt. Le. Alla jrid jiltaqa' ma' kull wieħed u waħda minna illum meta għadek mimli enerġija. Ara xi kompli jgħid. Imbagħad tnejn ikunu fl-għalqa, wieħed jittieħed u l-ieħor jitħalla. Żewġ nisa ikunu jitħnu flimkien, waħda tittieħed u l-oħra titħalla. Qabdek il-biża' għax tgħid m'għandux għax tqalben tibża. Tafx qed jgħidilna taf tiltaqa' ma' Alla fl-ordinarjetà tal-ħajja. Dak iż-żmien kien jgħid wieħed qed jażaq, tnejn jasqu, wieħed jiltaqa' u l-ieħor le. Tnejn kienu jitħnu il-qamħ pereżempju, waħda tiltaqa' u l-oħra le. Mhux għax hu diskors tat-terrur, imma tant nkunu medejjejn aħna fl-attività ta' kuljum li mhix ħażina, imma li nkunu distratti illi jista' jkun hemm il-mulej għaddej minn qrib tiegħi u jien ma nindunax. Hemm wieħed awtur fl-ispiritwalità jgħid nistgħu niltaqgħu m'Alla f'kollox, anke fil-kuntrarju. Xi daħm aħna meta naraw ċerta affarijiet kontrarji naħsbu li il-bambin telaqna. Mhux hekk. Anke fl-affarijiet mawġejn nistgħu niltaqgħu ma' Alla. U Santa Teresa l-Kbira ta' Avila, l-istorijiet taf tgħidilhom issa dan kienu ħajja kontemplattiva tal-klawsura, ma tgħidilhomx lil Alla tiltaqgħu miegħu fil-kor jew fil-kappella, tgħidilhom tiltaqgħu ma' Alla wkoll x'in tkunu taħslu l-burum, x'in tkunu taħslu it-taġnijiet, x'in taħslu l-plattej fil-ħajja ordinarja ta' kuljum. Dan hu l-messaġġ li qed jagħtina l-Vanġelu llum fil-bidu ta' dan l-avvent. Ħbib tiegħi, il-mulej qed jagħmlilna proposta illi hu jrid ikun parti mill-istorja tagħna. Aħna
Illum qegħdin ukoll għandna magħna il-persuni diżabbli għaliex hija ġimgħa li s-soċjetà ċivili tipproponilna biex aħna nirriflettu ftit fuq dan ħutna. U jien dolodu nixtieq nippreżenta l-ħutna diżabbli bħala dawk li jistgħu ikunu opportunità biex aħna niltaqgħu ma' Kristu. Aħna naħsbu li nistgħu nagħmlu biex ngħinuhom. Imma jien dolodu nista' ngħidilkom ejjew nirriflettu ftit u f'ħutna li għandhom xi forma jew oħra diżabilità inkunu ftit attenti u naraw jekk Alla l-imbierek hux qiegħed jibgħatilna messaġġ. Għax jista' jkun illi fid-diżabilità fiżika tagħhom huma qabbli aktar minni biex ileqqewna ma' Ġesu. U naħseb illi fl-istorja, fl-esperjenzi tagħna hawn min netili għandek raġun du Marju. Għax jiena ltqajt ma' Kristu mhux meta ppretkajt li jint, imma meta ltqajt ma' persuna diżabbli. Għax rajt fija, ħassejt fija il-qawwa tagħha. Ukoll meta aħna bibtijaj nakkumpanjawhom, meta aħna insostnuhom biex jelbu id-diżabilità tagħhom, hemmhekk ukoll għandna l-possibilità li niltaqgħu ma' Kristu fl-ordinarjetà. Għax ma ninsewx li l-Mulej Ġesu qalilna dak li tagħmlu mal-iċker wieħed fostkom qed tagħmluh miegħi. Waqt li l-Knisja qed tistedinna biex inħejju ruħna għall-festa tal-Milied, nitolbuk biex tibqa' tgħin u tferraħ lil dawk ħutna li qed ibagħtu b'xi forma ta' diżabilità. Nitolbu. Ejja Mulej Ġesu. Mulej, għad iddaw lill-mexxejja tad-dinja biex fil-ħidma tagħhom għad ma jinsew l-għajnuna li għandhom jagħtu lill-morda u lill-batuti. Nitolbu. Ejja Mulej Ġesu. Mulej, saħħaħ dejjem iktar fil-poplu tal-Gżejjer tagħna rispett, imħabba u paċenzja għal ħutna bi bżonni speċjali. Nitolbu. Ejja Mulej Ġesu. Mulej, birek il-familji tagħna speċjalment lill-ġenituri li għandhom tfal nieqsa minn xi don naturali biex ma jaqtgħux qalbhom, iżda dejjem bil-kuraġġ u l-paċenzja jerfgħu miegħek is-salib ta' kuljum. Nitolbu. Ejja Mulej Ġesu. Mulej, nitolbuk biex dejjem tipprovdilna volontiera li jaħdmu fil-qasam tal-persuni bi bżonnijiet speċjali. Nitolbu. Il-dejn iġbija maħduma l-persuni neqsin mid-dawl biex kull min jitlob qudiema jirċievi kull grazzja bl-interċessjoni ta' Omna Marija mis-sema. Jaslu fil-belt għal-Pizza tas-sema fejn il-qazza tal-ġemalija
l-ewwel miġer tiegħu fis-sura f'qajra tal-bniedem hemm il-pjan li jintemm bit-taqwa għaliex inti stess qed turna għalhekk mal-anġlu mal-arkanġeli mat-troni u mat-dominazzjonijiet mat-tajja kollha tal-anġeli fil-pien nittennu l-himnu tal-gorja tiegħek u nnejnu l-għarieta. Il-koll dan għax dan huwa l-ġismi li jingħata għalik. Għax dan huwa il-kalċi tal-emmi tal-patt il-ġudenti għal-dejjem. Il-rem jixxedet għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dubien għamlu dan fil-ħira tiegħi. Kolla li jiexu fil-priverija tiegħek sabu fil-faldija. Ejju nidollu fil-kietina fil-tjieba u il-paċi fil-żmien x'ikunu nisa li jibdew il-ħarsa minn kull il-kien. Aħna nistennew nittamaw il-lejla u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għaruf talla.
talba lill-Madonna ta' Pili, O Verġni imqazza, Marija, Om Alla, mollija is-sema bir-ruħ u l-ġisem, Franġis, Portelli, għażilt is-santwarju ta' Pili biex minnu ixxerreq xita ta' grazzi. Ixħed ħarsa ta' ħnina kif int ħliest mill-lem li l-arajja stakana hekk ukoll ixħed ħarsa ta' ħnina fuq il-familji tagħna biex il-familji tagħna jħarsu minn perikli tar-ruħ u tal-ġisem. Sultana tal-familja, ieqaf mal-familji tagħna. Sieħba tal-fedder li ma' ibn biex ma naqtax qalbi din it-tbatija. U biex bil-qawwa tal-Ispiritu Santu miegħek intenni il-kelmiet ħajkun minni skont kemmtek. O Madonna ta' Pili, kun il-mixra taqna lejn is-sema pajjiżna biex il-popli kollha ta' Alla wieħed jingħaqdu flimkien u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu għall-glorja tat Trinità.
Din hija inizjattiva frott tas-Sena Marjana li għadna kif iċċelebrajna u sinċerament inħoss li mhux biss hija għajnuna għal dawk neqsejn mid-dawl imma għajnuna wkoll għalina li naħsbu li naraw. X'in rajthom jiskopru l-immaġini ta' Marija għall-ewwel darba lil dawn l-umja ħassejt nikkummos ħafna għaliex jiena wkoll għami bħalhom quddiem il-misteru ta' Alla. U allura nixtieq li dak l-istess sentiment ta' sodisfazzjon illi ġarbu dawn ħutna u umja oħrajn ikun is-sentiment ta' sodisfazzjon tiegħi u tagħna il-koll quddiem il-misteru ta' Alla.